Halleluja! Gloria lil Mulej. Gloria li jak Mulej qaddis. Nilqawkom eżis aħwa Maltin u għawċin għal kelma tal-Mulej. Nħeġġiġkom biex intom dejjem tibqgħu bil-ġuħ, qalbkom miftuħa għal kelma tal-Mulej. Il-kelma tal-Mulej hija l-ħobs tagħna, hija n-nifs tagħna. Kulħadd jitlob miegħi minn qalbek jgħid it-talba warajja, Missi Qaddis. Kellimni mill-kelma tiegħek. Ħalli l-kelma tiegħek tinfidli qalbi. U grazzi Ġesu li inti tkompli titrasformani biex insinna nisbaħ dejjem il-Sidi Ġesu Kristu. Igglorifika ismek fil-ħajja tiegħi Mulej għal glorja tiegħek dejjem f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-ktieb ta' l-ewwel Kroniki kapitlu 4. Għal daw kollha li intom hawnhekk ġodda fostna. Naħseb għandna xi ħadd ieħor ukoll għandna il-Diana. God bless you as well. Hallelujah. U għandna il-Daniel u Diana. God bless you. Welcome to River of Love. Hallelujah. God bless you guys. Grazie Ġesu. Morru fl-ewwel Kroniki kapitlu 4. Nixtieq ngħid ukoll il daw kollha li intom preżenti hawn li għandkom il-birthday. Kemm minnkom għandkom il-birthday? Għalli dek, għandek il-birthday. 1. Ukoll 2. Min iktar? Min iktar għandu l-birthday? Mela, ħankantawlek happy birthday malaj. Ready? Alleluja. Grazzi, mela, għaddaw kolla jintom it-segwuna l-lum. ħanamlu servis speċjali, ħanibdew bil-inkantalkom kolla happy birthday. Il-daw kolla li jintom parti mill-familja ta' River of Love, għanna unek il-Aziz oħtna Eleanor, il-Melanie, il-min iktar, il-Robert, mux għal-Robert Abella, ta' għadnejdu. Sa ma nafx jek għandu l-birthday, happy birthday l-għol. Imma Robert, min iktar għandu l-birthday? Mela l-lum servis speċjali. Min iktar? Vanessa. Missirek. All right, Missir Vanessa. Okay, kolħad inkantaw l-happy birthday flimkien. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you from the morning till the evening. May God bless you. Hallelujah! Niddedikaw dik il-happy birthday wish li daw kollha li l-lum tiċċelebraw sninkom bil-barka tal-Mulej fuq ħajjitkom f'isem Ġesu. Amen. L-ewwel Kroniki kapitlu 4. L-ewwel Kroniki qed inħossni qisni qed nagħmel it-tombla. L-ewwel Kroniki kapitlu 4. Kemm hawn minnkom ġieli smajtu b'Ġabez? Ġieli smajtu b'Ġabez? Ġabez. Ma tantx ġabna bil-Malti Ġabez. Iktar Jabez sabiħ bl-Ingliż. Jabez. Għax isek Ġabez. Believe it or not, huwa isem, ġifieri ma jkunx qed jgħajrek b'daqshekk xi ħadd. Ma jismu Ġabez, mela, l-ewwel Kroniki kapitlu 4. Halleluja minn vers 9 ħanaqrawha flimkien. Dan huwa personaġġ misterjuż fil-Bibja. Kemm hawn minnkom li intom ġodda fil-Mulej, li intom qed issegwu l-ewwel darba tissegwu, l-ewwel darba tiżuruna. Ġieli onestament, ġieli smajt b'Ġabez. Kemm minnkom qatt ma smajtu b'Ġabez, olli dejkom. Qed tara llum ħassiru tafu persuna oħra. Ġabez. Halleluja. Ġabez. Ma naħsibx li kieku nsemmiħ Ġabez jkolli tifel. Ma nafx, forsi jekk hawn xi ħadd jismu Ġabez, God bless you. Għandek ismek fil-Bibja, glorja l-Mulej. Thank you Jesus. Mela, anyway. L-ewwel Kroniki kapitlu 4 vers 9. U Ġabez kien imweġġaħ. Dan huma kliem għalija fil-Malti vera Malti puri, ma tantx nużawhom. Għax tfisser kien bniedem ta' onur tfisser. Issa.
il-kelma onur mweġġaħ, aħna believe it or not, hemm kelma bil-Malti nużawha ta' spiss. Ma' ċertu nies li mhux bil-fors dejjem huma onorabbli, dawk li jissejħu onorevoli. Le, vera. Il-kelma honorable bl-Ingliż fisser onorevoli. Ġifieri meta aħna ngħidu lil xi onorevoli, ġifieri ngħidulu mimli ġieħ, mimli unur, jistħoqlok l-unur. Sewwa? Fl-esperjenza tiegħi ma nistax ngħid li kull min jissejjaħ jew jiġi indirizzat onorevoli madwar id-dinja kollha huma dejjem onorabbli. Sewwa? Mhux dejjem onorabbli, sfortunatament. Jekk ikun hemm xi ħadd li qed jippropoga affarijiet li joffendu lil Alla bħala bord, inti ġed tkun ma jxaqlekx tissejjaħ onorevoli. Meta inti narak timmarċja f'nofs ta' triq ta' kapitali madwar xmatar irġiel u anka nisa nofsa marmunin qudiem it-tfal, ma tantx tkun ta' min jisħoqlok tissejjaħ onorevoli. Meta bniedem forsi jaqbad il-sien u teġ kemm iġejru u jibda iżebla ħlalla il-Marija, ma tantx jixaqlek tkun onorevoli. Imma dak huwa suġġett tajjeb li nitkellmu fuqu. Imma ħankompli naqraw skrittura. Imma dan ir-raġel Ġabeż kien onorevoli, jew kella onorabbli, jew kella kien bniedem li ta' min ta' tiħġieħ, imweġġaħ. Infatti, wieħed mill-kmandamenti dejlek weġġaħ, onora lil missierek u lil ommok. U kien onorabbli jew kien onorevoli, per eżempju, Charlie Kirk kien raġel onorevoli biċ-ċertifikat. Maħna għandna politikanti f'pajjiżna laqqas kien kellhom kienu kapaċi jkunu onorevoli biżżejjed biex jagħtuh almenu isemmuh. Aħna ngħixu fi żmien li d-definizzjoni ta' onorevoli verament inbidlet ħafna, id-definizzjoni ta' onorevoli. Sa ċertu punt, u vera tgħid l-Iskrittura, li aħna lil kulħadd għandna nonoraw, actually. L-Iskrittura tgħidlek onora lil kull bniedem. Kulħadd. Għandek tonora lil ħuk, lil oħtok, lil dawk ta' madwarek, lil dawk ta' fuqek, fl-awtorità, tittonorhom kollha. Hija sfortuna li mhux dejjem vera ta' min jistħoq ilna li nissejħu b'dak it-titlu. Għax li tkun onorevoli f'kunċett u f'kultura, speċjalment bħal Malta, hija xi ħaġa kbira. Meta inti tgħid xi ħadd sur onorevoli. Jekk inti korrott m'intix onorevoli dan. Jekk inti mħassar u tippropaga l-qtil u l-tbiċċer tarbija f'ġuf m'intix onorevoli. Hawnhekk ħanejt xi ħaġa naqra kontroversjali. Jekk inti hekk, jiena min qatt ħansejħlek onorevoli. Issa min ma jaqbilx miegħi u nifhmu wkoll. Jekk inti maħmuġ u maħmuġa, mhux qed ngħidlek iżbaljaw, ta' bniedem kollha niżbaljaw. Xi ħadd maħmuġ u l-ħażin jgħidlu tajjeb, il-pervers jgħidlu okej. M'intix onorevoli. Li inti ma tipproteġix it-tfal u l-identità ta' tfal u l-innoċenza ta' tfal, m'intix onorevoli ta'? U ma jisħoqlokx. Għalkemm Alla xorta ħajżommok kontabbli għax inti vera fil-vera sens tal-kelma, suppost inti onorabili. Onorabili u onorevoli. Imma għal dawk li iridu jaqilbu l-imħuħ ta' taħt fuq ta' tfal
ma jisħoqlokx issejjaħ onorevoli. Inti li żeblaħ bis-salib u żeblaħ bl-isem ta' Kristu u taħseb li ċajta m'intix onorevoli. U mhux ħan iddejjaq ngħidlek f'wiċċek. Onorevoli huwa privileġġ kbir. U kull wieħed minnkom Alla jsejħlu onorevoli because you are a child of God. Għax intom ibn u bint Alla. Alla li jista' kollox huwa missierek. Inti bint u ibn ir-re. Imma fil-kultura li qed ngħixu bħalma naraw fl-Ingilterra, bħalma naraw mexxejja bħal f'Kanada, il-mexxejja ta' daw il-pajjiżi mhumiex onorevoli. Bħal manna f'pajjiżna, xi mexxejja f'pajjiżna Malta mhumiex onorevoli. Ħankompli. Vers 9. Ġabez kien imweġġaħ aktar minn ħutu, ommu semmitu Ġabez, isimgħu di, għax qalet fl-ġieħ willittu. Ġabez sejjaħ lill-Alla ta' Iżrael u qal li kont tberikni twessa l-frontieri tal-art tiegħi u tkun idejk miegħi u żommni l-bogħod mill-ħsara u li ma tilħaqnix bl-Ingliż jgħidlek u that I may not cause pain u laqqas ma jiena nagħmel ħsara u Alla taħ li talab. Kemm minnkom tlabtu Alla taħ dak li talab? Wow, grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu. X'barka dik hija nżisawa. Fuq YouTube fl-2019 għamilt sensiela ta' tagħlim fuq l-unur. Morru simgħuhom. Jekk il-mulej bil-grazzja tiegħu, itini l-grazzja biex nikteb ktib, hemm ktib li qed nipprova nikteb fuq l-unur, għax hemm ħafna x'dammu. Ħanarikom skrittura morru fl-ewwel Timotju, l-ewwel Pietru. L-ewwel Pietru. L-ewwel Pietru 2. Bħala woli Alla, actually, ħanajdlek xi ħaġa wkoll. Anke jekk m'intix Kristjan, inti onorevoli quddiem Alla. Il-bniedem huwa onorevoli bwirt bħala kreatura umana. Simply for being human, ikkreat fi xbija Alla, you are automatically inherited the privilege to be addressed as honorable because you carry the image of God. Għax inti iġġor xbija Alla. Tinejlikom xi ħaġa kemm kbira dil-ħaġa, vera kbira dil-ħaġa. Taf li inti meta l-anġli jitkellmu mal-bniedem dejjem jindirizzawhom b'mod onorabbli. Mhux mal-apostlu ta' jew profeta jew l-isqof jew il-papa, mal-bniedem. Għax il-bniedem huwa krejat fi xbija Alla. Meta anġlu, meta tisimgħu stejjer, anke fil-Bibja, ikun qed jintaqa' ma' bniedem letteralment għax huwa uman, human being. L-anġlu kif jindirizza lil bniedem huwa b'mod ta' onorevoli, bunur. Qablina u inti ngħidu ma dak jisħaqlu l-unur. Il-fatt ta' huwa bniedem biss fi kreatu fil-immaġni Alla. Issa ma jfissirx li għax inti awtomatikament salvata għax inti maħluq fi xbija Alla. Għax il-verità hija meta jiena u inti ġejna kreati fi xbija Alla, dik il-xbija ġiet korrotta
mħabba dnub. U għalhekk hemm bżonn titwiled minn ġdid biex terġa' tiġi rrestawrat fi ġbija oriġinali tal-Alla. Sewwa, imma għal dawk kollha li huma mwilda minn ġdid, isimgħu għadi. L-ewwel Pietru 2, vers 9. Intom ġens maħtur, saċerdozju reali, nazzjon qaddis, poplu li kiseb Alla kiseb għalih biex ixxandru t-tifħir ta' dak li sejħilkom id-dlam għad-dawl tiegħu tal-aġeb. Kulħadd jgħid, jiena maħtur minn Alla. Jien parti minn saċerdozju reali. Jien qaddis fi Kristu. Alla kisibni għalih innifsu. Irjali. Meta intom tisimgħu il-kelma irjali, x'jaddilek minn moħħok? Renju, reġina, l-iktar qrib li aħna għandna għal Malta huwa ir-renju tal-Ingilterra, ir-reġina. Hemm ukoll Spanja, hemm xejdu la, Saltna, renju, xejdu la, hemm kelma oħra wkoll. Monarkija. Jekk intom tinnotaw daw, jiena u inti nafu li sew fir-renju u l-monarkija tal-Ingilterra u sew fil-monarkiji oħra ta' madwar id-dinja, drabi kien hemm ukoll skandli u affarijiet li huma ħażin. Ma jekk inti tara kif jaġixxu l-attitudni tagħhom, hija attitudni ta' renjanti u attitudni ta' nies onorevoli. Intom saltna ta' jiena u inti saltna. Is-saltna topera b'nies renjanti. Jiena u inti mhux reliġjoni, jiena u inti saltna renju u l-atmosfera ta' renju hija renjanti u onorevoli. Il-kelma unur bil-ludi hija l-kelma li ħafna drabi ġiġi wkoll tradotta bħala glorja, kabod. U l-kelma bil-Grik hija l-kelma dak li jekk taqraħħa bl-Ingliż tiġi time, ma mhux time. T-I-M-E apostrofi, time. Li tfisser ukoll, tfisser ħafna affarijiet oħra ngħidilkom. Imma tista' tfisser xi kultant tista' tiġi tradotta bħala glorja. X'inhi l-atmosfera tas-sema? Glorja. Mela, fi kliem ieħor nistgħu ngħidu l-atmosfera tas-sema, il-ġenna hija kollha atmosfera ta' unur. M'hemm ħadd fis-sema jgħidlek ras. U jekk tkun bla ras iktar uktar mhux ħajdlek hekk. Sewa. Saltna l-atmosfera bħalma jiena u inti nieħdu dan in-nifs tal-arja, in-nifs tas-sema tal-ġenna hija l-glorja, hija l-kabod, hija l-unur. U fl-esperjenza tiegħi ta' 30 sena Kristjaneżmu u 20 sena xogħol pastorali, waħda mill-erjas maġġuri li l-Kristjani immissjawha hija fl-erja tal-unur. Fl-erja tal-unur. Għalhekk inħeġġitkom dawk li intom ħadd tagħmlu l-kors, jew qed taħsbuha, ejjew għamlu l-kors fuq l-unur. U dawk li intom m'għandhomx għandhom l-kors, xorta morru simgħu il-messaġġi ta' qabel fuq l-unur. Ħa nerġgħu naqrawha. Mela, il-poplu tal-Alla huwa poplu magħżul, maħtur minn Alla, għal Alla, poplu qaddis u poplu rjali. Jiena u inti id-DNA spiritwali tagħna għandha tkun l-unur. Kif aħna nittrattaw il-xulxin, bl-Ingliż, how you deal with each other, with honor. Il-kelma unur, bħalma diġà qedtilkom bil-Hebru u ġiet tfisser ukoll bil-Grik. Isma'wa. Number 1,
tfisser li meta inti titratta il-dak li jkun b'sens ta' valuroli. Għandhom il-Kristjani valuroli? ċajta. Skrittura tgħidlek fil-ewwel Pietru 2, minn vers 18 il-qudiem tgħidlek intom għandkom valuroli għax ġejtu mixtrija bid-dem ta' Kristu. Meta jiena ismawni aħwa. Ħanejt xi ħaġa u jalla kulħadd li għandu jismagħha di. Għattejt il-ħuk int minti xejn. Ma naqbilx miegħek. Xorta bimħabba b'rispett iridni li dan. Imma tiġa għattejt il-ħuk jew il-lommok jew il-missierek tfal isimgħu sew. Forsi dawk it-tfal illum idin kbar għandhom it-tfal tagħhom. Għattejt il-lommok u l-missierek jew il-pastor tiegħek int minn xejn. Jew mara għal ir-raġel tagħha, jew ir-raġel lil martu int minn xejn. Number 1 fajnej Alla dik hija gidba faħxija. Meta jiena ma nimxiex bl-onur u nonorak mhux nadurak għal dawk intom ġodda tħaltux tonora ma tadura. Jiena u inti l-Bibja tgħidlek għati lill-onur lil kull min għandu jiġi mogħti onur. Bl-Ingliż jgħidlek give honor to whom honor is due. Ma tgħidlekx give honor to whom who deserves honor. Ġifieri l-onur inti ma tagħtihx għax bniedem ħaqqu l-onur sempliċement għax huwa bniedem. Kreat fi ġbija Alla. Aħseb wara meta huma awtorità. Aħseb wara meta hija ommok jew missierek jew ħuk fi Kristu mixtri bid-dem ta' Kristu jew il-pastor tiegħek jew il-missier spiritwali tiegħek u inti ġi tgħidlu int minn xejn. Issa r-raġel Alla mhux ħajħu għalih, imminti għadek kemm ħaffirt ħofra għalik innifsek. Jiena u inti irridu nimxu lejn xulxin, naf li mhux faċli, u naf li xkultan ħafna drabi ninsewa, sfortunatament. Imma rrid nidra ndorri lin-nifsi li l-ħija l-oħti nonorak. Lilek inħares lejk bħala li inti ta' valuroli. Anke jekk ma naqbilx miegħek f'ċertu affarijiet. So what? Ma jitbiddilx il-valur tiegħek quddiem Alla. Għax int speċjalment tissejjaħ ta' Kristu iktar u iktar. Int ġejt biex tri bid-dem qaddis u glorjus u prezzjuż bla prezz id-dem ta' Kristu. Kemm inti ara ħanejlek, xjaten jitredu qudiemek u l-anġli imejlu rashom qudiemek. Għax inti sempliċement krejat fi ġbija Alla. Mux jadurawk għax jaduraw biss il-Kristu l-Alla. Aħna f'kultura Maltija, l-kultura Maltija sfortunatament dbati f'daw l-affarijiet. Jekk inti tara ċertu kulturi oħra, speċjalment kulturi, per eżempju, li huma Afrikani, Niġerjani, ta' Rom. Xi kultant hekk li kważi ngħidlek inħosshom skomdi. Taf innota, kaw xaħat l-lum għana mill Niġerja? Ġerament jiġu l-ħat, imma li kif brother Elvis ħanorikom l-attitudni ta' bnidem li juri unu. Mux għad nejdilkom biex tamlu li jak, please, tifmunix ħazin għed nejdilkom minn qalbed nejdilkom tamlu xej. Number 1 f'kultura Malta jena qra stramba. Sawa ma' kultura Afrikana speċjalment. Dal-pastor ta' għalina tinder vera stramba. The dad was like, what the heck is he doing? Imma naf għax huma mdorrijin li apparti li anka meta jintaqgħu. Anka fl-Asja, hemm kulturi fl-Asja, per eżempju, taħsebhom ħajħabtu ras ma' ras.
Tifhem? Aħna l-Maltin biex ħabtu ras maras bomba. Sawa. Thank you, bro. Tifhem? Imma jisimawni, għax għandhom ċertu tiġa ingrained understanding ta' unur. Issa naf li tista' tiġi abbużata u nispiċċaw nadoraw il-bniedem. U f'ċertu kulturi u reġjonat hekk spiċċaw jadoraw il-bniedem, jmissu l-bniedem, birikni l-bniedem u nispiċċaw. Dik hija off limit. Imma laqqas huwa tajjeb li inti titratta lil ħuk u lil oħtok qisu il-ħmiex tad-dinja da? Mela, tfisser li turi valur, tagħti valur. Titratta li dak li jkun bħala sinifikanti. Int sinifikanti. Tfisser li turi stima għolja. Stima għolja. Nurik rispett. Li inti għandek prezz għoli. Infatti, jina u inti għanna prezz għoli ħafna dan. Taf xie svejnu l-għalla? Taf xie svejnu l-għalla? Int individuali. Biex strak, xamel, biex jakkwistak. Xie prezzoli għandu. Meta għajzamawna għanilek. Fil-skrittura hemm postijiet, issa di mux għadnejdilkom biex imbezzakom imma italmu, jien italmu l-kol fl-imkien. Fej meta ma ġiex muri u nur lej mara jew raġel talla jew anka sultan, għaz bil-fors kristjan, ħajjitam ġiet meħuda. Tidnejdilkom waħda minna? Hemm ktib sħiħ msemmi għalija. Ester. Taf ġara għala Esteru? Ir-replacjat Maratuba. Maraċuċ. Mux għadna jari nisa da sekk. Mux il-nisa kolla jekk. Ma dik il-mara kienet ċuċ, Meta r-re u f'dik il-kultura, it was serious, man. Mux ħajsejħlek ir-re. Ma għandu ġabdeġ neġi. Jek trida jient. Taf ġara law? Nezzaħ, ġitem nezza mill-unur kollu taħħa. Għalek Ester ħadet il-aposta taf għalieġu. Għaxen Ester italmet taf xie jfisser tonora. Don't be, x'kien jisima dik il-Vashti. Women, don't be a Vashti. Now, please don't abuse of what I'm about to say. As I know, everything can be taken out of context. Mbagħad jiġi jgħidli pastor, inti x'għandek xi ħaġa kontra. Jiena nimxi mal-Bibja. Women, men, honor your wife. Women, honor your husband. Now, naf, esperienza, stejjer rajt, kodbaq rajt u esperienzaj. Xi kultant ma jkollok xabtiet tonora la wieħed jew liħu. U tispiċċa tiżbalja. U għalhekk hemm l-indiema u għalhekk hemm il-maħfra. Imma tallem. Għaliex meta inti you are dishonoring, tiddishonora, inti qed tneżza is-santità, l-identità ta' dak li jkun. And the Bible gives warnings about that. Li inti ma nbeżżaħkomx, hemm maħfra l-kulħadd, hemm indima l-kulħadd. If you dishonor your father or your sister or your mother, you will bring a curse over your life.
Meta kien hemm xi ħadd li iddizonora di tal kulħadd għalik ukoll. Jekk inti mara talla Kristjan, m'hemm bżonn ikollok titlu ta' pastor, apostlu, profeta jew teacher whatever. Jiġifieri sempliċiment, mhux sempliċiment, għax din huwa l-iktar l-ogħla uffiċċju actually. L-ogħla uffiċċju mhux apostlu laqas papa, l-ogħla uffiċċju huwa bin Alla. Inti bin Alla dak l-ogħla uffiċċju. Sewwa? Jekk inti tiġi ddiżonorat, mżebblaħ, ma' min qed jagħmellek hekk, hemm saħta fuq u fuqha. Meta kien hemm nies li ħarġu jiżebilħu bil-profeta Elija, Eliżew, tiftakru ġaralhom? Edwin, tiftakar ġaralhom bro? ħarġu żewġ qorsijiet u qattawhom. Tgħid li mela aħna ħorrajt għax aħna Malta m'hawnx qorsijiet. Ismawni, stejjer smajt u qrajt u esperjenzajt. Meta nies jiżebilħu, jiġifieri jiddeżonoraw, nies tal-Alla, m'intix f'pożizzjoni favorevoli quddiem Alla. Inti ma tafx għamlet, inti ma tafx għamel. Inti min int? All right, m'intix Alla, all right, I'm glad li qed tiftakar li m'intix Alla inti. Laqqas Alla ma jiddeżonora lil bniedem? Ħafna minn nies li għandhom bżonn fejqan, breakthrough, miraklu. Ngħidlek għaliex għax ma jistgħux jixtru, ma jistgħux jiksbuh xi wħud minnhom, mhux għal kollha detat, għal xi wħud. Għax kontinwament jiddeżonoraw il-Alla, jiddeżonoraw ir-ras spiritwali tagħhom, jiddeżonoraw l-awtorità spiritwali tagħhom, and they u jikkreaw saqaf tal-azzar bejnek u bejn Alla. I can disagree with you and still remain respectful, honorable. Nista' ma naqbilx miegħek u xorta nibqa' honorably. Like. U Alla jasal f'widnej kulħadd dal-messaġġ. Għax hemm messaġġi li napritkajt m'għandix ħin fuqhom illum. Li il-moment li inti taġġastja din l-attitudni tiegħek jimmanifesta l-miraklu tiegħek f'ħajtek. Ħanejt xi ħaġa li nisa li inti l-ħin kollu tajjar il-żewġek, tajru u ta' teħroġ ma' tasmijiet u titli. Mara, jew irġiel, inti li żeblaħ il-mara tiegħek. U ta' titli u ta' qed tiddiżonora laqqas jekk mhix Kristjana, il-fatt li għandha xbija tal-Alla. Qed tidneb u qed tikkrea blockage bejnek u bejn Alla. Ħafna minn nies li jiena llum rajt b'esperjenza li jimmissjaw is-sejħa tal-Alla fuq ħajjithom moħħkom hawn. Li jiġu jgħidu li pereżempju, imma qed nimxi b'imħabba, I'm walking in love. Sanna ftit, imminti, kif għagġiċċejt, id-dizonarajtu l-ħuk, id-dizonarajtu l-oħtak, id-dizonarajtu l-pastor, id-dizonarajtu l-żewġek, id-dizonarajtu l-boss. Ġifiri, you humiliated him. U bl-istess kejl li jinti tkejjel maħattijħor, jiġi mkejjel miegħek. Aħna naraw il-Alla, għana mela daqxej briefing, naraw il-Alla meta aħna naraw il-kelma tiegħu. Bnidem tal-Alla, meta jena ngħid bnidem tal-Alla mhux qed ngħid pastor, bnidem tal-Alla int li inta Kristu, mara tal-Alla, raġel tal-Alla, inti raġel tal-Alla, inti mara tal-Alla. Sewwa? Għaliex hemm kulturi fej
whom they address as the man of God. I understand. Normally it's the pastor, the prophet, or the apostle, so ħaġa. Imma xi kultant, imma b'mod ġenerali, you are a woman of God. You are a man of God. Inti l-ġel Talla, inti l-mara Talla. Sawa, mela number one, il-bnidem Talla, l-ewwel ma jonora hija lill-Alla fuq kollox u kelmtu. Jekk inti vera timxi bl-unur, titallem tonora il-kelma Talla fuq kollox. Jiġifieri meta inti tonora l-kelma Talla fuq kollox, l-opinjoni tiegħek fejn tidħol il-kelma Talla ma tiswa xejn. Zero. Għax qed tonora l-Alla, tittonora l-Alla l-ewwel qabel kollox kliem Kristu. Tu trid tonora l-proxmu. Ħasasik mistoqsija. Tista' tgħid jien inħobb il-proxmu tiegħi imma fl-istess kien niddiżonorah il-proxmu tiegħi? Taf li inti meta timxi bl-unur ġenwin bibliku tkun qed timxi bl-imħabba wkoll? Nista' ngħid, but I love him. Yeah, ma you constantly dishonor him. No, you don't love him. You think you do, but you don't. Oh, brother, I love you, but. Jekk inti vera tħobb tonora, u jekk inti vera tonora, qatt minn dak tagħmel xi ħaġa li tmur kontra l-mħabba għax itneħħmu flimkien. Meta jiena nonorak lilek, ma rid nagħmel xejn biex inwaqqak. Jew inżebilħek. Jekk inti qed tagħmel hekk, ara ma tmux taħseb, but I love my brother, oh I love him ta. Read my lips. You are deceived. Big time. Inti mqarraq jew imqarqa b'mod serju u ħalli dal-messaġġ isib x'imkien umli f'qalbek fejn tista' tikkoreġġi lilek innifsek. Issa int min int. Għax dawn l-affarijiet jagħmluhom bosta nies. Nonora, jekk jiena ħanimxi l-mħabba, ħanonora l-bniedem, ħanonorak. Nonora il-ħuti Kristjani. Nerġa' nfakkarkom, ma nistax ngħid nonorak u nżebilħek u nwaqqak għaċ-ċajt u nneżżek u nisfidak. U naf li qed inweġġek u nkompli nagħmilha. Minti la tonora lil Alla, la tonora lili u laqqa qed timxi b'qatra mħabba u tlift id-direzzjoni tiegħek qalbi tiegħi. Ħanejt xi ħaġa lin-nisa u lir-riġiel miż-żewġi. Lil żewġek tista' number one, mhix ħanagħmel kors sħiħ ta' marriage counseling, imma ħanidilhom daw il-punti li ħajnukom. Anke jekk intom marajjes, nisimgħuni. Jekk inti ma taqbilx miegħu jew inti ma taqbilx magħha, għandila, I'm sorry, ma naqbilx miegħek. M'hemm bżonn. U int isek nanna gerit, kemm isek balala, isek ċuċ, basta ras tal-ħarrub. M'hemm bżonn dawk it-titli kollha. Qed tkun pastas quddiem Alla. Għall-anġli qed jarawk, lilek qed jarawk tinsulta ġbija Alla. Honey, baby, sweetie, whatever, darling. I'm sorry, ma naqbilx. Raġel. Honey, sorry, ma naqbilx. Jew nkella jiena mhux hekk nara. Isma' wara kollox intom it-tnejn differenti u waħda fil-Bibja tfisser daqqa counseling għal miż-żewġin u għal dawk li huma rajjes jew tixuq iż-żewġu. So whatever. Ħantikom tal-parij. Intom it-tnejn bżonn jużi u fil-Bibja meta Alla tak dik il-mara jew dak ir-raġel
Tfisser li intom ħataraw żewġ punti di vista. Qabel it-tnejn għandkom raġun. Mhux bil-forsi wieħed ħażin l-oħra tajba jew ħażina. Jista' jkun it-tnejn għandkom punta di vista tajba. Issa didu jew taqblu u jekk ma taqblux, xi ħaġa li ma jħobbux jisimgħu ħafna nisa hija ħanħalli fidejk mela. Raġel ħanħalli fidejk. Sewwa u jiena nafdal Alla fik. Simple as that. Naf li ma tantx popolari fil-kultura tal-lum, imma dik hija il-Bibja. Però mara, dik hija libertà għalik. Ngħidlek għaliex? Jekk he messes up, God knows his address. Nisa, jekk tobodni bħalissa għandak li ngħid, ħadd mur l-infern. Jiena titkellem f'kunċett ta' nisa u riġil talla. Mhux abbużi. All right? Jew raġel jiġri marrux ma' ta' nisa u jiena dik hija storja totalment differenti. Qed nitkellem fejn it-tnejn ħobbu lil Alla. It-tnejn ħajprovaw jaqblu, imma realtà xi kultant mhux taqbel, ma taqbilx. Hija r-realtà. U meta jiena ħanedikom tgħidli faċli tgħidha int. Int fintix maraħi. Isma' ħanejlek. Faċli ngħidha jien. Tidnejlek għaliex? Għax jiena meta kont ukoll ġo knisja u nissottometti għall-pastor tiegħi, mhux kemm darba tilkom, mhux dejjem rajt eye to eye to eye. Imma x'għamilt? Dak huwa l-pastor fidejh, jekk jaffeċ Alla fejn l-indirizz. Qatt ma kienet il-każ li qed naħseb li ħajaffeċ, ġast sempliċiment forsi jiena nagħmel hekk mod u jagħmilha mod ieħor. Ma kienux issues ta' xi ħaġa ta' barra minn hawn. Sewwa. Qed ngħidilkom li anke l-irġieli li tal-sottomettità, number one kull raġel jirid jissottometti dan ir-raġel. Come on, nisa. Mela. Dak ma jfissirx li jiena ma nistax nieħu parir tajjeb minn għandek tagħmel, u nieħu ħafna pariri. Imma jista' jkun li jiena ngħidlek bro, I'm sorry, good idea, but not my idea. But it is sottometti. Simple as that. Issa jekk inti jiena ħanejlek ħadem xi ħaġa biex inti tmur tieħu l-ħaxixa jew tmur tagħmel xi prostituzzjoni, whatever. Aħna nitkellmu fuq affarijiet talla. Ġifieri kulħadd fis-salt jrid jissottometti. Kulħadd għandu x'imkien xi. Infatti jekk m'għandek imkien fejn tissottometti, ħanejdilek bl-Ingliż, bil-Malti, bit-Taljan, say fuori ordine. Barra mill-ordni, you're out of order. Everyone in the kingdom submits to someone. Because that's the only true way you can show you are in submission. Because everyone can say, I submit to God only. Viva l-karnival. Le. Kulħadd jissottometti ġimkien. Ovvjament, bħalma Kristu jgħid lill-mara, mara sottometti lil żewġek fil-mulej, jiena nissottometti lill-pastor, lil dawk li ma fuqi fil-mulej. Biżda, simple as that. L-ebda pastor jiena qatt ma smajtu jgħid xi ħaġa il-knisja tiegħu xi ħaġa ta' barra minn hawn. Il-pastor li nafina kollha nemmen iħobbu lil Alla u l-ġiet iridu għall-knisja tagħhom u għall-poplu tagħhom u f'orkestra konduttur wieħed bisim ta'. Amen għawa? Halleluja. Ġifieri tiġi qed ngħidha di biex għal dawk li jaħsbu jgħidu ma faċli tgħidha inti, le mhux faċli, faċilissimu anzi. Jiena responsabbli għar-rwol tiegħi. Nisa ftakru di. Inti responsabbli għar-rwol tiegħek, all right? Tħabbix rasek, Alla mhux ħaġa kontabbli għall-froġa tiegħu jekk għamel xi froġa. Basta mhix xi ħaġa perversa li qed tpoġġilek ruħek jew ħajtek fil-periklu dik all right, dik nifhmuha. U hemm lokal dik. Imma hekk inti raġel tiegħek joħobbok u jħobb il-Alla u jagħmel il-ġid u inti forsi ma taqbilx kif qed jagħmel affarijiet, jiena ħanejdlek. Ipprova qablu jekk ma taqblux. Okay. You have my blessing. That's simple as that. Taf kemm sabiħ ħalba ta' tgħixek.
Nisa intom għadkom tħobbuni. Issa ħan iċċekkja ta' ħan saqsi li żwieġkom ħan narak vera tħobbuni xorta waħda. Naf li raġel tiegħek bħal se jħobbni ħafna iktar milli kien iħobbni qabel. Isma' taħodux ħażin di, taħodux ħażin. Ma kil moment li tissa submission, semmilix dik il-kelma, you are under a mission from heaven. Inti taħt missjoni. U dak li tagħmel aħna x'ngħidlek l-iskrittura, Kolossin 3:17-24, nagħmlu għall-mulej. Għall-mulej, nagħmlu għall-mulej. Amen, simple as that. Halleluja, ningrazzja l-Alla, hawnhekk għandna nies li l-hom magħna li rajthom nitkellmu u mbagħad fl-aħħar jgħidu li passer. Fidejk. Taf kemm hija liberating. Anka, taf kemm hija liberating. This is not kingdom. It's not kingdom. Harmony. Know your place. Zon postok. Araf ix Alla bħodġik responsabli. Għamela minn qalbek. Amen, that's it. Isma, di mhix xi ħaġa ta' barra minn hawn ta'. Kemm minnkom intom taħdmu ġo kumpanija għandkom xi boss fuqkom għondu jdejkom. Dejjem taqbel mal-boss. Imma tagħmel xorta waħda li jgħidlek. Tidnejlek għaliex? Għax iħallsek. Kemm ħafna jafu jistottomettu għax hemm il-flus. Imma bid-dem ta' Kristu għax hemm il-grazzja tal-Alla u l-imħabba tal-Alla u l-unur dak le. Irid naqla l-infern. Kulħadd jaf jistottometti fejri. U l-fatt li nistottometti qed nonorak. In-irġiel u n-nisa xorta jistottometti għal xi xejn f'ħafna affarijiet. Ma fl-aħħar mill-aħħar naf li xultanti di mhix popolari. I'm sorry. Il-familja mandi żewġ irjus. U jekk hemm żewġ irjus, għandkom mostru. Familja ras waħdem. U għon tajjeb. Ma mhux biex minapula ras, biex jissapporti ras. Happy birthday to you. Happy birthday. Are we okay, boys and girls? Għadkom tħobbuni xorta? Hallelujah. Grazie. I feel the love is in the air. Everywhere you look around. ħanaqli bila l-Filisjen u l-Enor, xċiċu ma l-Filisjen u l-Enor, men. U Domenico. Anyway. Irridu naraw, anka l-mexxejja ta' pajjiżna, anka forsi mhux l-istess kulur politiku li tissapporti inti. Hemm affarijiet ovvjament xi wħud minnhom mhux kollha li jagħmlu li ovvjament jagħmlu ilek diffiċli biex tarhom bħala onorabbli, onorevoli sfortunatament. Tonora l-ħajja, li ngħix bil-ħajja ta' onur kif nitkellem, il-klim tiegħi. Lotjiet li jiena nagħti, hemm ħafna xi ngħidu ta' fuq dan is-suġġett qotjiet. Attitudni tiegħi, kif jiena nuri sottomissjoni li nikkoopera ma' dawk ta' madwar u dawk ta' fuqi. Sewwa, kif jiena nuri ħniena u tjubija. Sewwa, grazzi Ġesu. Immisimgħuni hawn. Ħantikom il-benefiċċji ta' jekk jiena simgħuni. Dax talab ġabes. Kemm minnkom tridu li t-talb tagħkom kollu kulkom kapaċi tgħidu li Alla tani dak li tlabtu. Come on. Are you ready? Ġettilkom biżejjed. Isimgħu x'talbu Alla. X'talbu ġabes lill-Alla. L-ewwel Kroniki għal darba oħra. Kapitlu 4. Qed tieħdu pjaċir? Halleluja, glorja għal Ġesu. Jiena nitgħallem magħkom, all right? Vera, mhux qed just. Thank you, Jesus. Vers 9. Ġabes kien imweġġaħ, kien bniedem onorabbli. Aktar minn ħutu. Omu semmitu Ġabes. Għax qalet bluġieħ wilittu. Ħanilkom xi ħaġa ħwa. Inti stajt tlajt fl-ar familja.
stajt kont abbandonat, mitluq, ħallewk. Per eżempju, aħna hawnhekk jiġu għet evangelist, jismu Tallat, ġelis nsartajduh Tallat. Nata fej sabuħ, ġo skip ta' zibel. Vera. Illum il-ġurnata raġel Talla, naqbel miegħu kollox, le, nħobbu iva, non naraħ mela. Sawa, imma illum il-ġurnata evangelist idur madwar id-dinja. Imma għaliex qed ngħidilkom dal-kliem? Għax bħal ġabes dan, meta twilet, ġab ħafna uġieħ. U ġib ħafna uġieħ. U inti jista' jkun ġejb ħafna uġieħ f'din id-dinja. Ġejb familja mkissra f'din id-dinja. Imma b'xi mod dar-raġel tgħallem jonora lill-Alla, jonora lin-nies ta' madwaru, jonora dak li huwa importanti fil-ħajja tiegħu, dak li huma ta' ġieħ, u meta talab il-Alla mulej berikni, Alla qallu iva. Mulej qallu espandi t-territorju tiegħek, qallu all right. Wow! Taf xi tfisser dik? Ġifieri tini iktar influenza. Kabbar li l-influenzi tiegħi. Alla lill-Abram qallu ismek ħanifrixulek mad-dinja kollha, kulħadd ikun jaf b'ismek. Ejdilhom hawn xi ħadd fid-dinja ma jafx b'Abram. Fl-istorja kollha tal-umanità. Immaġina li kieku jiena u inti ngħixu tant onorabbli li bil-ħajja ta' onur li jiena ngħix, it-talb tiegħek minn flok irid noqgħod insum u rrid nagħmel x'ma ta' interċessjoni mhux minix kontra s-sawm u hemm loka s-sawm. Mhix kontra interċessjoni hemm loka l-interċessjoni. Ma tant tgħix ħajja retta ta' unur li t-talb tiegħek jidħol quddiem it-tron tal-Alla u jgħidlek now, okay. Amen? Li idek tkun miegħi ġid fisser your hand would bid me. Ġifieri inti issa ħajti ngħix f'ħajja favorevoli. I have the favor of God everywhere I go. Il-Bibja tgħidlek fil-Proverbi kapitlu 16 tgħidlek, meta l-bniedem Talla, meta l-bniedem it-triqat tiegħu jogħġbu lill-Alla, anke l-edewa tiegħu jagħmilhom fil-paċi miegħu. When a man's ways are pleasing to the Lord, he makes even his enemies at peace with him. You want to please God? Live a life of honor. Tittoġob il-Alla. Halleluja. Zomni l-bot bil-ħazen. Zomni, aħna ta' spiss nitolbu Psalm 91, so where to design. Isaiah 54 vers 17. L-ebdar ma msawra kontra tiegħi ma tirnexxi. Isimgħuni aħwa, ħanikom x'in il-verità għalkemm ħafna jgħiduha imma xorta ċertu armi qed jirnexxu kontra tiegħek. Tidnejlek għaliex? Għax ma tgħix ħajja ta' onur. Inti b'emilek biklimek tiddożonora lill-Alla kontinwament. Allura l-arma, il-weda l-ebdar ma msawra kontra tiegħek ma tista' tirnexxi, ma tistax taħdem kontra tiegħek, ma tistax taħdem favorik u tipproteġik għax inti x'inti tagħmel. Minn hawnhekk qed titlob il-weda tal-Alla u minn hawnhekk qed tiżżeblaħ il-Alla bil-sienek, b'emilek. it-testimonjanza tiegħek minn flok tagħti onuru ġieħ il-Alla, twaqqal il-Alla żoffjed basta tgħid li inti Kristjan. Ara kif titkellem, ara x'inhu għamilek, ara x'inti tagħmel. Imma Alla jħobbni u jaħfilli, iva, imma qed tikkrea ruxma ta' blockages. Qed tifma' waħda. Mbagħad l-aħħar waħda li talbu għallu żommni l-bot biex ma nikkawżax uġieħ. That I may not cause pain. Issa, meta tippredika l-Vanġelu, mhux dejjem ħad iġri dik. Għax ħafna tweġġalhom il-kallijiet. Imma jista' jkun li inti tant titgħallem topera bl-unur li ħanajdu l-ovvji. Żgur mhux jekk jiena nopera bl-unur, ħammur nippropaga li nġibu l-abbors pajjiżna kieku. Inti taf x'inti tgħid? Ejja nġibu it-tixrid tad-demm ta' trabi innoċenti. Mbagħad birikni mulej u proteġini. X'inti tagħmel qabel? Ma tax meta inti tixxerret id-demm innoċenti qed iġib is-saħħ ta' baba u fuq ħajtek, fuq ulidek u fuq ulid ulidek u fuq ulid ulidek. Arraba ġenerazzjoni.
meta xxerred demm innoċenti. Li kif dik l-iskrittura ta' Eżajja 54:17 ħataħdem fuq ħajtek. Inti mhux l-ebda arma msawra kontra tiegħek ma ternexxix, dik kull arma msawra kontra tiegħek ħatibilek. Apparti li jinbilek l-infern. Jekk jiena ma nimxiex fer mal-ħaddiema tiegħi, jekk jiena boss, nimxi fer mal-ħaddiema tiegħi. Nonora lil-ħija lill-oħti bi klimi bemili. Jekk jiena ħija żbalja x'nagħmel? Immur inżebilħu jew nonoraħ u nonora. Ftakar il-kontra ta' onur u jażeblaħ jew kella tiddizonora li tfisser to strip. Infatti x'jgħidulu? Dak raġel imlibbes bl-onur. X'jagħmlu fl-armati, fil-militar, ġeneralment, meta ġaħat jiġi mlibbes bl-onur? X'i jagħmlulhom? Medalji, jżidulhom x'jgħidulhom dawn? X'jgħidulhom? Pensijiet, jżidulhom il-pensijiet. Għaliex? Għax huwa bniedem jew mara jew raġel imlibbes bl-onur. Meta re jew sultan jew nkella pereżempju għadu kif qalu pereżempju Trump u oħrajn qalu biex lil-sadak il-mejjer ta' Londra biex ineżżaw mill-onur. Kif? Dak li jirretaħ, iżda neżżaw minnu. Sadiq Khan. Smajtuhom l-istejjer? Ta' xed jiġri f'Londra? L-imbarazz? Tifhem? Ġifieri, meta jekk ir-re li lilek libbisna bl-onur, x'irid jagħmel? Jekk jiena u inti mgħixu b'mod niddiżonoraw dak li Alla jonora, tispiċċa tiġi mneżża int bil-onur. Eżis aħwa. Meta Ġabez li għalkemm kien ġej minn background, jiena u inti nistgħu niġu mill-lar ħajja. Ħadd minna mandu skuża. Hawnhekk qed jgħidilna jiena u inti nistgħu xorta jkollna ħajja ta' onur. U ħajja li għalkemm ma kellix background tajjeb, imma jista' jkolli futur tal-ġenn. Il-passat tiegħek ma jiddeterminax il-futur tiegħek. L-għażliet tiegħek issa jiddeterminaw il-futur tiegħek. Tista' tbiddel il-destin tiegħek billi tgħix onorabbli. Amen. Ħalli l-passat warajk, il-futur qiegħed f'idejk biex tiddeċidih. Ħadd ma jista' jisraqlek il-futur tiegħek u d-destin tiegħek. Alla lilek onorak, number one, il-fatt li krejak fi ġbija tiegħu. It-tieni, jekk inti poġġejt il-fidi tiegħek fi Kristu, Alla lilek isejjaħlek ibni Aziz u binti Aziza. Libsek u sebħek onorak bl-isem li huwa l-isem. Il-Bibja tgħidlek huwa unur l-ewwel Korintin, għandek ukoll fil-ktib tal-Atti tal-Apostli l-ewwel Pietru, kapitlu 4 tgħidlek huwa unur għalina li nissejħu Kristjani. Kristjan mhux reliġjon ta' Kristjan tfisser nixbaħ lil Kristu. Jiena u inti ġejna mlibsin bl-unuri kollha. Ma niskuża għalhekk kull min jitwilet minn ġdid, l-Iskrittura xi tgħid? Il-passat għadda. Kellek x'kellek għadda, issa tibda ħajja ġdida fi Kristu. Issa għandek il-potenzjal li kollok suċċess. Tagħmel ġejt mill-liema li passat ġejt, għandek xorta l-potenzjal tkun ta' suċċess. Kull ma tmiss ikun imbierek. Imma tiddeċiedi li tgħix ħajja ta' onur. Amen aħwa. Għandna toċċab xi il-mulek. Għajn baxxu rasna, għajn jitolbu. ħattu bieġi? Kien hemm xi ħaġa li tallimt il-lejla? Gloria lil Ġesu. Jalla, hemm ħafna xi nistgħu ngħidu iktar. Kalla jrid imbagħad impoġġilkom il-links taħt il-messaġġ biex jisimgħu iktar jekk tridu. Morru simgħuhom. Morru warbluhom.
imma ismawni. Nitlob il-Alla mhux biss li jbarikni u jespandili u din nistgħu nagħmlu għat-talba tiegħi u tiegħek jespandili t-territorju li id il-mulej tkun fuq ħajti, l-Ispirtu Santu jkun fuq il-preżenza tal-Alla miegħi u kontinwament fija u li jiena jbedni l-mulej minn kull forma ta' periklu u li jiena ma nkunx il-kawża ta' uġieħ. Sfortunatament ġieli kont kawża ta' uġieħ. Però tagħmilix apposta. Tagħmilix apposta. Jekk weġġajt il-ġaħat bla ġerdijak, itlob maħfra l-Alla u jekk dik il-persuna tista' tmur tapologizza jgħidilha ta' skuża ruħek magħha jom jom. Imma l-ebda Kristjan ġenwin ma jipprova jfittex u jipprova iweġġa u jġib il-loġieħ. Jiena u inti għandna nkunu r-risposta f'dinja mimlija problemi. Għandna li nkunu l-melħ tal-art id-dawl tad-dinja fejn hemm il-lam, it-tama fejn hemm iqteħ il-qalb. U jekk ngħidlek jiena nħobbok, ma nistax ngħid inħobbok u mbagħad niddiżonorak u nżebbilha ħbik, nżebbilħek. Ma nistax. Mhux veru tħobbni mela, mhux veru nkun qed inħobbok jekk jiena nżebbilħek. Hawn xi ħadd jgħid li pastor, jiena żbaljajt f'dawn l-erjas, hawn xi ħadd żbalja f'dawn l-erjas. Kollha kemm aħna. Ma l-mulej ikun qed ikellem il-poplu tiegħu għax Alla qed jaħdem mal-Knisja tiegħu, qed jimxi mal-Knisja tiegħu mal-arusa tiegħu li qed jipprepara għal dak li tiġ. Ejja baxxi rasna, baxxi d-dawl please. Itlob miegħi il-lejla jekk inti qed hawn jew tisma' u tgħid li pastor jien il-lejla nixtieq nibda ħajja ġdida. Ħajja ta' onur. Ħajja li verament inkun onorabbli mhux bis-saħħa tiegħek, hija bis-saħħa tal-mulej li l-mulej jagħtik il-grazzja jgħinek. Number one aħna nafu li mingħajr il-mulej ma nistgħu nagħmlu xejn. Għalhekk għid it-talba warajja minn qalbi. Jekk inti l-lejla tgħid li pastor jiena nixtieq nibda dil-ħajja ġdida, nixtieq ngħid il-Ġesu jiġi f'ħajti vera. Jew nkella tgħid li jien minni żgur jekk kienx maħfur, ma naf żgur jekk kienx għandi ġi salvazzjoni. Jekk inti tixtieq tkun taf li insalvat, li għandek il-ħajja ta' dejjem, li inti vera maħfur, jekk dan tixtiequ. Olli dik, hawn xi ħadd tixtieq ikun salvat illejla. Kun żgur li insalvat, grazzi Ġesu. Ġesu jrid isalvak. Ġesu jħobbok, m'hemm l-ebda dnub li inti għamilt li Alla ma jaħfirlekx. Hemm l-ebda dnub. U jekk inti ġej minn ħajja ta' inkwiet, weġġat, illejla tista' tibda ħajja ġdida. Alla huwa espert fil-bidu ġdid. Espert. Alla xejn impossibbli, naf li ħafna affarijiet f'ħajjitna jistgħu jidhru impossibbli, ma Alla xejn impossibbli. Grazzi Ġesu. Kun infaħar ya Ġesu. Kun infaħar Ġesu għażiża. Ejda talba warajja minn qalbek, ejda minn fommok għala għajnejk u di ħatejda lil Ġesu. It-talba ħatejda lil Ġesu. Ejda lil Ġesu. Idlu mulej. Għandi bżonnu fil-ħajja tiegħi. Aħfir li mulej. Fejn jien inqastek bi kliemi, b'emili, bl-attitudni tiegħi. Aħfir li Ġesu. Għatina qalb għalik mulej. Jiena midneb. La tħallinix nintilef. Salvani Ġesu. Kun inti s-sid tiegħi. Kun inti s-salvatur tiegħi. Nemmen b'qalbi kollha li inti liben tal-ħaj. U llum nitolbok ejja f'ħajti. Poġġi fuq it-tron ta' ħajti. Salvani. Aħsilni bid-dem qaddis tiegħek. U aħfil id-nubiet kollha tal-passat, tal-preżent u anke tal-futur. Imlini mulej bil-Ispirtu Santu u għajni ħalli ngħix għalik. Missi qaddis, grazzi ta' ibnek Ġesu. U grazzi tal-Ispirtu Santu. U grazzi tal-kelma tiegħek. Millum il-qoddim, Ġesu, irid ngħix ħajja onorabbli. Allimni ngħix ħajja ta' onur. U aħfilli fejn jien ma kontx ta' onur l-għalek, l-kelma tiegħek, lej il-proxmu, jew lej ħuti, jew lej dawk ta' fuqi.
fil-fejjina żbaljajt dik l-erja. U naħfer li l-min żbalja miegħi. Naħfirhom ukoll minn qalbi. Bħalment ħfirt lili, jien ukoll naħfer minn qalbi. Ġessu li benta l-ħaj, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Illum ħajti hija fidejk. Mexxini inti, ħadem fija inti, u għamel minni dak li trid inti. Għal-glorja tiegħek missir f'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Halleluja. Grazzi Ġesu, jakkaw. Għaw xaħat il-lejla dejk li pastor dik it-talba tlabta għall-ewwel darba f'ħajti minn qalbi. Għaw xaħat tlabta minn qalbek it-talba. Grazzi Ġesu. Jekk vera għetta dik it-talba. F'isem Ġesu Kristu ma tibqax l-istess. Ħajtek għadha kif ħadet turn għal ħajja ta' barkiet. Biex inti bħal ġabes tkun kapaċi tgħid u l-mulej sema it-talb tiegħi u tani dak kollu li tlabtu. Għalli millum il-qoddim irid ngħix ħajja konxja nonora il-Alla, il-kelma tiegħu, il-proxmu, il-ħuti, il-dawk ta' fuqi bħalma jallimni Ġesu. Amen. Grazzi Ġesu. Amen. Għaziz Aħwa Maltin u Għawċin, il-paċi ma'kom. Narawkom għada fil-ħodu fil-10 kalla jrid, ixxerjaw dal-messaġġ. Narawkom, God bless you.